imma d-dar li f'dawajat u ġildot il-ġuħ u swot. Kompli analizzani, lanqas bis-set tismani. Issa new il-konx għandi birli u l-ammont u għejt li jekk minu kwadru għadġi sir tont. Ma nafx niltux mitrobbija jew ġenetika ġufija, ma taċċetta dar l-ambjent, nejxin bessa kull moment, l-ura bqajt anki l-iskola, nimxi pasta għanna kola, kienu jkergru fuq l-imġiba, u fejn kienu jafu dawn l-oġġiba, u rabja dejjem qed tinġema, ta' min mhux jgħat jistema, ta' 16 ġa kelli x-xorti, naħli nofs ta' nar il-qorti. Kompli analizzani, lanqas bis-set tismani. Issa new il-konx għandi birli u l-ammont u għejt li jekk minu kwadru għadġi sir tont. Għaluli naturali minu bħali jispiċċa kriminali. Raġun kellhom mhux bil-ftit għax rabbewni fit-taħwit, issa xbajt nisma' l-paroli, jisna qed nilabunoli, xanan maws minu dan frajt, ejni u klablab lix fil-vojt. Kompli analizzani, jekk hija tikkalkulani. Kompli analizzani, forsi sawini tikkalmani. Jew għal-frisk tirranġani.